il-professur Edward Scicluna huwa ekonomista li jokkupa l-kanal. Edward, inti mill-att ekonomiku. L-ekonomista Edward Scicluna jiddeskri. Din tista' sseħħ Malta taħseb tgħin biex inbiegħdu r-reċessjoni. Tara li dawn. Il-professur Edward Scicluna saqsaw kol dwar l-irwol. L-ekonomista l-professur Edward Scicluna saħaq fuq it-tieġa li l-gvern jibda jippreżenta b'mod aktar dettalji. Id-dejn, l-investiment, id-deficit, l-euro, l-iskema tar-tirar kmini, il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Għal kull suġġett il-professur Edward Scicluna għandu risposta. Sew fuq il-gazzetti, radio jew televiżjoni, il-prof Scicluna huwa dejjem dispost biex jagħti tweġiba f'waqtha. Però eżattament, min hu Edward Scicluna? Edward twelet ir-Rabat Malta nhar 12 Ottubru tal-1946. L-ewwel wilt minn familja bi 8 tfal. Mr. Manuel kien jaħdem ma' servizz Ingliżi, l-ewwel fl-Air Force u wara fin-Navy. Fl-1958 Edward daħal il-liċeo. Fir-riċessjoni tas-sittinijiet, wara li spiċċa 5 snin ta' studju, inferm diffiċli ssib xogħol f'Malta. Edward ra lil ħafna minn sħabu jħallu gżejjer tagħna u jemigraw lejn l-Awstralja u l-Kanada, ifittxu futur aħjar. Fil-mument iżda huwa sab xogħol bħala skrivan mal-fabrika Phoenix Textiles. Sitt xhur wara għata x-xewqa tiegħu li xi darba jsir għallim, meta ntażel biex jibda l-kors ta' sentejn fil-kulleġġ ta' training tal-Għalliema San Mikiel. Huwa beda skema li tnedi taż-żgħażagħ magħrufa bħala President's Award, fejn irnexxielu jkun l-ewwel Malti li rebaħ il-medalja tad-deb ta' din l-iskema. Ta' 23 sena Edward iżewġ l-Astrid Bartoli, rabtija bħalu. Fl-1970, Edward u Astrid qabdu triq lejn Oxford, l-Ingilterra. Edward kien rebaħ borża ta' studju għal sentejn biex jistudja fil-kulleġġ ta' Plater. Hemmhekk huwa studja l-ewwel darba l-ekonomija, il-politika, il-filosofija tal-politika. Ġi l-ewwel fl-eżamijiet u nata diploma b'distinzjoni mill-Università ta' Oxford. F'dan il-waqt Edward Scicluna kompla l-istudji tiegħu fl-ekonomija fl-Università ta' Malta, l-għajnuna ta' borża ta' studju li nata mid-ditta Fasens. Għal darb'oħra ġi l-ewwel fil-kors u nata l-BA Honors fl-ekonomija bi-grad ta' First Class. Dak iż-żmien l-espert tal-United Nations f'Malta kien impressjonat bil-ħeġġa u l-abbiltà taż-żagħżugħ u ħajru jitla' l-Kanada biex ikompli l-istudji postgraduate fl-Università ta' Toronto u b'hekk jiggradwa bid-dottorat fl-ekonomija fl-1982. Fl-aħħar sentejn laqgħa ta' Toronto flimkien ma' sħabu Tony Parnis, Victor Grech u oħrajn, Edward kien tella programm televiżiv fil-ġimgħa bil-Malti. Xarin qabel temm il-kors huwa kellu jirritorna lejn Malta biex xejn il-Gvern Laburista iwaqaf il-Fakultà ġdida tal-Ekonomija, Management u Accountancy f'Università ta' Malta. L-ħaj personali ta' Edward u Martu Astrid ħadet żvolta ġdida bit-twelid ta' Mark u 5 snin wara f'Malta bit-twelid ta' Katja. F'Malta Edward reġa' qabad il-karriera ta' għallim din id-darba fid-Dipartiment tal-Ekonomija fejn għadu jgħallem sal-lum. Barra kap ta' Dipartiment tal-Ekonomija huwa serva ta' dekan tal-fakultà kif ukoll membru fil-Kunsill u s-Senat tal-Università. Edward waqqaf ċentru l-iżvilupp tal-parteċipazzjoni tal-ħaddiem, irnexxielu jgħallem ħafna adulti li ħafna minn dawn kienu ħaddiema tat-tarzna. Għal 10 snin huwa kompla jipproduċi rapporti fuq l-andament ekonomiku, proċess li kellu bżonn isir bi preparazzjoni għasħubija fl-Unjoni Ewropea. L-ewwel proġett internazzjonali li Edward ħasem fih kien fuq l-iżvilupp ekonomiku u ambjentali tal-Gżira Għawdxija mal-UNESCO f'Pariġi. F'Malta kien f'dan il-perjodu li bdiet tikber ir-reputazzjoni ta' Edward bħala bniedem ta' ħila u integrità, fama li waslet biex fl-1987 inħater kummissjonarju elettorali wara li ntlaħaq qbil bejn il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni ta' dak iż-żmien. Ikunu waslu f'dik il-parti tal-sala li insejħula l-strong room u permezz tal-awtorità tax-xandir li qiegħda titrażmetti dawn il-kollegamenti. Aktar minn kull attività oħra li kien involut fiha kienu l-elezzjonijiet f'Malta li nadew il-persuna pubblika ta' Edward u l-nies draw jassoċjaw sew ma' diskussjonijiet politiċi tal-awtorità tax-xandir. Li tħallas 20 lira fil-ġimgħa biss il-ħaddiema tagħha jew kif nafu wkoll il-Komunità Ekonomika Ewropea. Kif ukoll mal-projections elettorali hekk kif Malta għawdex kollha kienu mwaħlin mat-televiżjoni segwu lat tal-voti. Ħafna kienu mirafiljati kif kampjun naqshekk żgħir inti kont kapaċi ta' salbix
biex najtek tipprevedi l-riżultati elettorali. Mingħajr l-istatistika hija xjenza komplikata ħafna. Però li nixtieq ngħidu huwa dan. Għall-professur tal-elezzjonijiet kif draw jirreferu għalih ħafna nies kien appuntat minn uffiċċju tal-Prim Ministru sabiex jipprepara rapport dwar l-iżvilupp u l-ambjent li Malta kienet ippreżentat fis-summit tal-ġnus Magħquda f'Rio de Janeiro l-Brażil. Appuntat minn Gvern Laburista sabiex ikun chairman tal-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjari fl-1997, Edward baqa' jokkupa din il-karga anke wara l-inbidel il-Gvern fl-1998. Bejn l-1999 u l-2003, Edward serva bħala chairman tal-Kunsill Malta l-Iżvilupp Ekonomiku Soċjali, l-MCESD. Anke lu l-komputu li presjedi diskussjonijiet twal u diffiċli bejn il-unions. Edward wassal biex l-MCESD jisir organu awtonomu rikonoxxut bil-liġi. Li rapporta direttament lill-Prim Ministru. L-1996 u l-2003, Edward okkupa l-kariga ta' direttur tal-Bank Ċentrali ta' Malta. Dan kien żmien diffiċli meta l-bank kellu jiffaċċja ħafna sfidi biex jaġġorna ruħu hekk kif Malta kienet qed tipprepara l-issin membru tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt kull sena huwa wkoll jiġi mitlub li jagħti l-pariri tiegħu dwar l-andament tal-ekonomija Maltija lid-delegazzjoni tal-IMF. Fil-2006, Direttorat Ġenerali tal-Affarijiet Ekonomiċi u Finanzjari fiħdan il-Kommissjoni Ewropea appuntat l-Edward Scicluna bħala espert dwar il-Munita Euro. Fit-tliet snin ta' preparamenti li Malta kellha biex tadotta l-Euro, Scicluna kien tqabbad biex fuq il-Kumitat tal-Bidla għall-Euro, l-NECC, jirrappreżenta l-Federazzjoni tal-Industrija, l-Kamra tal-Kummerċ u l-Intrapriża, il-GRTU, l-Aqda tal-Lukandiera u Ristoranti, il-Gozo Business Chamber, il-Malta Institute of Management, il-Malta Institute of Accountants. Aktar reċenti Edward Scicluna ntalab mill-General Workers Union biex jagħtiha pariri dwar diversi kwistjonijiet u jgħin il-Union tippubblika rapport li jirrigwardja x-xogħol u proposti oħra. Bħalissa fil-fatt huwa qed jagħmilha ta' konsulent tal-11 Union li f'dawn l-aħħar ġimgħat kienu qed iħabtu wiċċhom mal-Gvern fil-kwistjoni ta' ħraq tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-Unions kellhom suspett li xi ħaġa jew oħra qishom ma tagħmilx sens. U fl-istudju tiegħi sibt li kellhom raġun. L-aħħar żvolta fil-karriera mżewqa ta' Edward feġġet f'Settembru li għadda, meta l-mexxej Laburista Joseph Muscat talbu jikkontesta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Il-membri tal-familja tiegħu huma kuntenti ferm bid-deċiżjoni għaqlija u koraġġuża tiegħu u jinsabu warajh f'dan il-vjaġġ minn l-isfidi, iżda li jħoss huwa ta' ġid kbir għal pajjiżu. Huwa aċċetta u għalhekk qiegħed hawn illum.